Kważi 65% tal-Maltin huma nkwetati minħabba l-iżvilupp eċċessiv f'pajjiżna. Stħarriġ tal-Gazzetta llum wara biċċar li jeżisti tħassib kbir fost il-Maltin dwar il-kostruzzjoni u x'tip ta' kostruzzjoni qed issir f'Malta u f'Għawdex bi 83% tal-Għawġin huma nkwetati minħabba l-iżvilupp eċċessiv. Dwar l-iżvilupp f'Għawdex fl-aħħar jiem rajna anki opinjoni fuq Facebook tal-MP Laburista Alfred Sant fejn tenna li s-sitwazzjoni qed ħasbu u li jibża li Għawdex se jitlef il-karatteristiċi tiegħu. L-istess sentiment kien espress ukoll fost l-Għawġin b'41.5% li wieġbu għas-sondaġġ jgħidu li dan kollu huwa tort tal-Gvern. Ftit ta' xhur ilu s-sindki kollha ta' Għawdex esprimew l-istess opinjoni ta' tħassib l-aktar minħabba l-fatt li l-iżvilupp mhux sostenibbli qed jaffettwa direttament il-kwalità tal-ħajja tan-nies. Wara l-Għawġin l-aktar li huma nkwetati huma dawk li jgħixu fit-Tramuntana bħal Naxxar, il-Mosta u San Pawl il-Baħar fost l-oħrajn b'66.9% huma nkwetati bil-mod kif qiegħed isir l-iżvilupp u l-binjoli. Isegwu lokalitajiet ta' Tramuntana tal-Port, Pembroke, San Ġiljan u ta' Sliema b'68%. Dawk li jgħixu fix-xlokk ta' Malta huma lanqas li jinsabu nkwetati dwar din il-materja b'55.3% jgħidu li huma nkwetati. 68 tal-persuni li għandhom bejn is-16 u 53 sena u li parteċipaw f'dan iż-sondaġġ qalu li huma inkwetati ferm fil-waqt li bejn l-etajiet ta' 35 u 50 sena huma 67 dawk inkwetati b'dan l-iżvilupp li qed isir. Lillum qalet li hemm ukoll differenza fit-tweġibiet skont il-livell edukattiv kif 79.2% tal-partiċipanti b'livell edukattiv terzjarju esprimew it-tħassib tagħhom fil-waqt li 24% ta' dawk b'edukazzjoni primarja qalu li l-bini u l-krejnijiet ma' kull kantuniera mhuwiex idejjaqhom.